אשר פרוחנה למחבה ותפנה الفرج لساخر للنور tal bnat haris leichtitna ينزل هدينا وردلنا الخسين هيا فينا بشوفنا بالاختيار تعيشي الخير إنسينا صغير فلسم tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum sejri namlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tal-Loreto. Dokument fl-1465 jgħidulna li id-dar Mqazza instabet bil-lejl bejn id-9 u l-10 ta' Deċembru tal-1294 sewa sew fuq il-għolja fejn tinsab illum. Min hawn tnislet id-devozzjoni Marjana li fis-Santwarju tal-Loreto tfakkar il-misteru tal-inkarnazzjoni u l-eżempji evanġeliċi tal-familja Mqazza ta' Nażaret. Ħafna papiet ħadu ħsieb sewwa dan is-Santwarju tal-Verġni tal-Loreto u l-Papa Benedittu XV ħatara bħala il-patruna tal-piloti tal-ajruplani. Fl-aħħar din imbagħad hemm il-litanija tal-Madonna imsejħa Lawretana li hija mxerda fil-Knisja Universali. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa kif inhu xieraq. Narbu l-ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emil billi ħallejt dmirijieti ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li tolbu għaliha lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Til-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejta Margarita Azzoppardi. Aħna nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija fil-festa glorjuża tagħha. Għamel Mulej li bit-talb tagħha għalina, aħna wkoll jistħoqilna nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalem il-ktib ta' bin Sirak. F'dak iż-żmien qam kisu nar Elija il-profeta u kelmtu kienet takbat bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom filat. B'kelmet il-Mulej għala kismewiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija feġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk. Kont meħud f'riefnu tan-nar, f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada palla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li ragdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikonna il-ħajja. Il-kelma tal-Mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti, reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti.
U rajta Izrael għati widen, int li kiet fuq il-kerubini, qajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana, reġġana għalikonna Alla tal-eżerċti. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara, u żur il-din id-dilja, ħu ħsieb dawk li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Reġġana għalikonna Alla tal-eżerċti. ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jien saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Reġġana għalikonna Alla tal-eżerċti. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħejju it-trek tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu, il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixxipli staqsew, mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U Ġesu weġibhom, Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Imma ngħidilkom Elija ġa ġie u ma baqgħu marfuħx, imma ġibu ruħhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jissofri minnhom. Imbagħad id-dixxipli fehmu li hu kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Meleżis fil-ħajja tal-poplu ta' Iżrael hemm ħafna tradizzjonijiet marbutin mal-ħajja tal-profeta Elija. U minħabba fil-Testament il-Qadim naqraw li dan huwa wieħed mill-personaġġi li tela s-sema. U huma kien jistennew li ser jiġi. U propju Ġesu llum jieħu dan l-ispont u jxebbaħ lil Elija ma' Ġwanni il-Battista li ġie qablu biex iħejji l-qlub ta' dawk li marru għandu għal-miġja tas-Salvatur. Imma lil Ġwanni stmawh ħażin, kif fil-fatt kellhom jagħmlu wkoll lill-istess siben ta' Alla, Ġesu Kristu. U allura l-Knisja llum qed toffrilna dan iż-żmien tal-Avvent għalfejn biex bil-leħen ta' Ġwanni il-Battista lilna wkoll tagħmlilna stedina biex naraw x'nirranġaw fil-ħajja tagħna. It-tawwiċ li aħna għandna fil-ħajja tagħna tar-ruħ u f'dak kollu li jista' jkun ta' periklu għalina. U allura dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent irid jgħinna sabiex inħejju aktar lilna nfusna biex fost il-ġen li jġib miegħu il-miliet insibu ħin għalina nfusna u niftakru li qabel kollox aħna dixxipli ta' Ġesu. U allura ma nħallux dan iż-żmien jaħrab minn idejna u ma nagħmlu xejn. Importanti li nieħdu il-ġid minn dawn l-erba' tieħdut tal-Avvent li l-Knisja tpoġġilna quddiem għajnejna. U allura tajjeb li mas-salmista ngħidu dawn iż-żewġ sentenzi sbieħ, aħjar tistkemm fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. U aħjar tistkenn fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna sabiex idawwal fuqna id-dija ta' wiċċu u jisalvana bil-miġja ta' ibnu l-Aziz fil-waqt li ngħidu dawwalna mulej. Dawwalna mulej.
għal-mexxejja tal-Knisja biex jarfu l-ħidma profetika tal-Ispiritu Santu fil-membri kollha tiegħek u b'mod speċjali fil-lajċi nitolbu. Dawwalna mulej. Għal-bnedmin li ma jridux jammettu li inti s-sit tal-istorja u jkedu t-tama tagħhom fid-destin u s-superstizzjoni nitolbu. Dawwalna mulej. Għal-ħaddiema biex jifmu li l-qadi onest ta' dmirhom jgħin għal-bini tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin nitolbu. Dawwalna mulej. Għalina biex nimpenjaw ruħna ħalli nemnu fil-kelma li int irrevelajtinna permezz ta' ibnek Ġesu li hi biżżejjed biex tarrafna l-imħabba li inti għandek għalina nitolbu. Dawwalna mulej. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, dawwalna biex niddrittaw il-modijiet ta' ħajjitna għall-miġja ta' ibnek Ġesu. Ħalli ngħinu lil kull bniedem biex jara jum is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qoddimek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek sir innofrulek mulej is-sakrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qijma qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu ta' raddi l-ħajr li għamlitlekom ibnek, għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. U bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bil-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Sudrat mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulejti walla tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabru l-mewtijek mulej inxandru bil-ferħil għaw min tijek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk u mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha u fil-qaddejja tiegħek Margarita Zoppardi. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan l-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, l-Emanuel, Alla magħna. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Għamel mulej li kell ix-xorb li ħadna ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nejdu it-talba ta' San Bernard. Ftakar ja li żjed ħanina, Om Verġni Marija, laqat ma nstema li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsin tiegħek. Talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan għal-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi, qudiemek noqgħod, midneb u niedem, jom li bentalla mamul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi, iżda ismani u eġibni, Amen. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema, fiċ-ċekontan nitolbuk biex ikun jistaqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlu l-festa tal-Verġni Mqazza Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. X'ħin bedawni l-grazzi kollha, rajt id-dinja konsolata, jina il-konċizzjoni mortettina immakulata. Flimkien. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Morru fil-paċi ta' Kristu.